Merħba, attività mal-poeżiji li qrajna dwar il-farfett mill-ġabra ta' Ward. Kolkom bżonn karta kulurita, tista' tkun riċiklata, kwadra. Nitwuha min-nofs u naqtuha bl-imqas. U hekk ikollna żewġ biċċiet. Nużaw l-ewwel waħda. Attenti, naqsmuha min-nofs nitwu il-ponot il-ġewwa mal-linja tan-nofs. U nagħmlu hekk in-naħa l-oħra wkoll. U hekk għandna ġiex naħat milwin. Nitwu hekk u għandna xi ħaġa hekk. Issa, importanti li nitwuhaw inħallu nofs ċentimetru u nagħmlu qisu pik bħalma nagħmlu imrewħa tfal. Nafsuhaw u nagħmlu n-naħa l-oħra. L-istess wisa tfal. U nibqu sejrin hekk sakemm naslu fit-tarf. Inżommuhom l-istess wisa tfal. Tistgħu tagħmlu naħa u mbagħad tagħmlu n-naħa l-oħra. Imma jiena nħobb nagħmel fuq naħa waħda u li jmiss fuq in-naħa l-oħra biex jiġuni kollha l-istess qies. Ara tfal, qisni qed nagħmel nilwi bħal meta nagħmlu imrewħa. U qed nagħmlu il-parti ta' fuq. M'hemmx għalfejn nkunu preċiżi. Hekk. Kważi wasalna. U l-aħħar waħda tfal. Nilwuha fuq xulxin. Hekk. U nilwu hekk. U hekk il-wejnija jisna imrewħa. Naqbduha tfal. U nitwuha min-nofs. U għandna l-parti ta' fuq. Nħalluha hawn tfal. Naqbdu l-karta l-oħra. U nibdew nitwu minn hawn. L-istess wisa li bdejna nitwu nofs ċentimetru. Bej wieħed u ieħor tfal. M'hemmx għalfejn nkunu preċiżi. Importanti ma nagħmluhiex wiesa. Ħalli l-għoli ta' hekk jaqbel ma l-għoli ta' hawn. Qisna qed nagħmlu imrewħa tfal. Waħda wara l-oħra bil-paċenzja tfal. Dawn il-frifet vera ħelwin għax nistgħu ndendluhom u joqogħdu jduru bir-riħ. Nistgħu nagħmluhom fil-kamra tagħna tfal. Imdendlin. Xi żigarella sabiħa u tleq. U nkunu kburin li għamilnihom aħna. Hekk tfal. Ara, twita kollha tfal.
il-wija wkoll min-nofs. Nafa sa naqra? Hekk. Issa li rrid nagħmel inwaħħal di ma' di tfal. Importanti li hawnhekk nagħmlu naħa t'isfel biex jiġi pulit. Hawnhekk fejn ilwejna ix-xifer tal-karta fil-bidu nagħmluh in-naħa t'isfel. Hekk. Nużaw żgarella tfal. Tista' tkun hekk milli jkollna nirriċiklaw. U norbtu. Kien hemm xi ħadd forsi jżomm minnha wkoll. Nistgħu hekk trid nagħmlu naqra kollha hawnhekk fil-ponot hawn fuq biex ma jqogħdux jiġrulna. Imma nistgħu ma nagħmlu xejn. U nagħmlu oqda. Jekk ikun hemm xi ħadd iżomm minnha, tajjeb ħafna. U hawn nagħmlu l-oqda tfal fin-nofs. Jiena ħaniftaħhom naqra ħalli nkun nista' nżommhom għax m'għandi ħadd min jgħin it-tfal. Imma waħedna wkoll nagħmluhom dawn l-affarijiet. L-importanti li nżommu il-qis tan-nofs eżatt. U nagħmlu oqda, u l-oqda nagħmluha n-naħa ta' fuq, in-naħa ta' tfal. U hekk ħan issikka jien. U hekk issikkajt. U l-oqda għamilta n-naħa ta' fuq tfal ara. Nagħmel waħda u nagħmel oħra oqda ma tinħalx. U hekk nafsu għal-qasew. Issa niftħu u niftħu n-naħa l-oħra. Niftħu hawn il-ġwienaħ u l-ġwienaħ tan-naħa l-oħra. U hekk għandna l-farfett lest. Nistgħu naqtawhom daw biex jiġu jisom l-antenna tal-farfett u nistgħu nħallu żigarella biex inkunu nistgħu indendluhom tfal. U ndendluhom fil-kamra u joqogħdu jduru. Nispera li jogħġbitkom din l-attività tfal. Ħudu gost, għamlu ħafna frifet. Saħħa tfal!